Fi xara Għawdex, Robert Abela fetaħ id-diskors tiegħu b'attakk negattiv u kliem fil-konfront ta' avversarju immaġinarju, narrattiva qadima u riċiklata minn sentejn ilu wara li fl-elezzjonijiet tal-MEPs kien ivvinta l-establishment u isset jimbotta l-babaw tal-forzi kollha. Attakki bla ebda bażi, raġuni u evidenza. Din hija l-aktar elezzjoni diffiċli li qatt taffaċċja gvern. Kontrina għandna il-forzi kollha u minn kollox qegħdin jużaw tarawhom. Surveys, editorjali, social media, temnuhomx. Diskors diviżiv u surreali meta dan kien l-istess Prim Ministru li kien qatt kellu sena oħra fil-leġislatura iżda bla ebda raġuni xeħed lil pajjiż f'elezzjoni. Fil-waqt li qalilhom illi sallum lawċin kienu jemnu fil-leġendi b'diskorsu pinġa lilu bħala is-Salvatur u l-manna mis-sema Għawdex minkejja li ħallihom mingħajr sptar ġdid. U fil-waqt li ħabbar ċentru għall-arti, id-diżinn u l-kreattività minkejja illi d-dilettanti tal-Karnival f'Għawdex għadhom qed jistennew faċilità kif imwiegħda fil-Manifest Malta flimkien, propju għal Għawdex, Robert Abela sokta jitkarrab għal voti u appella lill partitarji biex dawk li mhux se jivvutaw lil-Labor jibgħatuhom għandu. Ejdulhom jiġu għandna. Aktar kmieni indirizzat l-attività l-eks-segretarju parlamentari Rozjen Kutajjar illi kienet keċċiet mill-Partit Laburista u li fix-xhur ta' wara reġgħet iddaħlet fil-Labor wara teddit u pressjoni interna fuq Robert Abela. Hija iddeskrivit lil Għawdex ta' 13-il sena ilu bħala gżira kważi deżert fil-waqt li issa saħqet illi ġenna tal-art. Min gżira kważi deżert għal gżira mimlija ħajja. Minkejja li lawċin għadhom qed jinqdew bis-servizzi tal-vapur Nikolaus, minkejja li r-residenti u s-sidin tan-negozji f'Marsa l-Forn għadhom mingħajr breakwater wara snin ta' wedid. Iżdar minn hekk, Rozjen Kutajjar f'attakk mimli negattività kritikat lill-Partit Nazzjonalista dwar il-qasam tas-saħħa l-istess Kutajjar illi amministrazzjoni Laburista li tagħmel parti minna abbandonat lil lawċin u ħallithom mingħajr sptar ġdid. Tkellem ukoll l-eks-segretarju parlamentari u issa backbencher Deo De Battista fejn qabbel lil Robert Abela ma' Anġlu Kustodju. U għadek Anġlu. Anġlu Kustodju iħarisna mid-deni. Dan fil-waqt li De Battista sqar li Abela ħoloq well-being ta' serenità lil poplu biex imbagħad qabbel lin-nazzjonalisti ma' scarecrow nuffara tal-asafar. Nuffara ma tal-asafar daw. Qed ngħidu mhux b'nod dispreċjattiv. Nuffara tal-asafar tafu x'inhuma. Attakk wieħed wara l-ieħor. Diskors ta' biża' diskors dispreċjattiv minn Partit Laburista illi qed jissokta bil-kampanja negattiva tiegħu.